Sa sentejn oħra l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta se jkollu air terminal ġdid ta' 6,000 metru kwadru wara investiment massiċ ta' 345 miljun euro. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Prim Ministru Roberta Bela fejn irrefera għat trasformazzjoni li għaddejja fl-ajruport f'investiment privat ieħor b'saħħtu u ta' kwalità li qed ikun appoġġjat u sostnut mill-Gvern. Il-kap eżekuttiv tal-MIA Alan Borch spjega kif iż-żona ta' tluq tat-terminal il-ġdid se tiġi magħmra b'5 bibien ta' tluq u bib għall-ekwipaġġ flimkien ma' madwar 1000 metru kwadru ta' spazju għal kumdità tal-passiġġieri. L-iżvilupp se jintroduċi wkoll 32 desk ta' check-in ġodda, postijiet akbar għal bagalji permezz ta' sistema avvanzata tal-immaniġġjar. Sa dan it-tant, il-Prim Ministru enfasizza l-importanza strateġika tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta bħala pilastru tal-progress nazzjonali waqt li ddeskriva dan it-tkabbir bħala proġett ta' sinifikat partikolari li jagħmel parti minn impenn fit-tul lejn il-kwalità, ir-reżiljenza u tħejja għall-futur. U sostna li dan l-iżvilupp mhux sempliċement kabbir għal spazju fiżiku, iżda dwar it-titjib tal-istandards u żieda fl-effiċjenza hekk kif pajjiżna qed iħejji ruħu għall-opportunitajiet li ġejjin. Ajruport li jakkomoda eluf ta' Maltin ċin meta jsifru jiġu lura u kuntent ħafna ġveri li waħda mill-affarijiet li ngburi biha ħafna li bitkabbir ekonomiku li kellna u billi xħet niżjed purchasing power fil-bwiet tal-familji tagħna llum ħafna iżjed Malti ċin qegħdin isifru biex jistgħu jkunu jgawdu l-familji u l-vaganzi tagħhom flimkien u weġibna b'infrastruttura ta' din ix-xorta meta tara l-privat imma għandu l-kuraġġ li jagħmel investiment tant qawwi f'espansjoni bħal din ta' mijiet ta' miljuni ta' euro. Għaliex? Għax hemm il-fiduċja fl-ekonomija u tmexxija tagħha u għaliex il-privat għandu serħan il-moħħ illi x-xogħol se jibqa' ġej f'pajjiżna. Il-Prim Ministru nota li dan il-proġett ukoll allinejat mal-Viżjoni Malta 2050, il-qafas nazzjonali fit-tul li se jiġi uffiċjalment imniedi fil-ġimgħat li ġejjin wara xhur ta' konsultazzjoni nazzjonali.